Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qal li l-anzjani għandhom jingħataw aktar appoġġ finanzjarju u servizzi aħjar biex ikomplu jgħixu b'dinjità u kwalità ta' ħajja. F'konferenza tal-aħbarijiet, Dr. Borg qal li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma mibnija fuq żewġ binarji: aktar flus fidejn l-anzjani u aktar servizzi tas-saħħa u ta' kura fid-dar. L-ewwel qabel kollox aħna rridu naraw illi ser nagħtu aktar flus u assistenza finanzjarja lill-anzjani. Fosthom għajnuna finanzjarja lil dawk l-anzjani li joqogħdu fid-djar tal-anzjani. Żidiet konsiderevoli fil-pensjonijiet u għotjiet ukoll annwali. Servizz tat-tabib tal-familja b'xejn fid-dar privata tal-anzjani tagħna. U għalhekk ikunu jistgħu jażlu t-tabib tagħhom preferut sabiex jagħtihom is-servizz ġewwa darhom totalment b'xejn. Fost il-miżuri finanzjarji, id-deputat Graham Bencini propona li l-Gvern inaqqas minn 70% għal massimu ta' 50% il-parti midħul li jieħu minant anzjani li għajxu f'djar tal-anzjani tal-Gvern. Għall-anzjani f'djar residenzjali privati ippropona li l-kreditu tat-taxxa jitla minn 4,500 euro għal 7,000 euro fis-sena. Ippropona wkoll li lotja lill-anzjani ta' aktar minn 80 sena titla l 1,050 euro, dawk bejn 75 u 79 sena titla għal 850 euro u anzjani bejn is-70 u l-74 sena jieħdu 500 euro fis-sena. Il-Partit Nazzjonalista wieħed ukoll żieda kull sena fil-pensjonijiet ta' minimu ta' 650 euro fis-sena u qotja ta' 2,000 euro fis-sena lil nisa li rabbew il-familja mid-dar. Ippropona wkoll żieda fil-capping tal-Personal Retirement Scheme għal 4,000 euro biex il-kreditu ta' taxxa jitla minn 750 euro għal 1,000 euro fis-sena. Id-Deputat Nazzjonalista Paula Mifsud Bonici proponiet programmi ta' tħejjija l-irtirar li jibdew sentejn qabel persuna tirtira b'taħriġ ta' saħħa u litterizmu diġitali. Wedet ukoll qotja ta' 2,000 euro fil-pensjoni għal kull neputi u neputija taħt 3 snin li jkunu qed jieħdu ħsieb in-nanniet. Qalet li din taħdem b'mod parallel mas-sistema ta' Child Care b'xejn. Mistoqsi dwar l-ispiża ta' dawn il-proposti, id-Deputat Graham Bencini qal li l-costings saru minn esperti fil-qasam u se jiswaw bejn 126 miljun u 168 miljun euro. Intant fil-bidu tal-konferenza, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qal li l-paġna ta' Net News fuq Facebook ma kienitx qed topera minħabba dak li sejjaħ master reporting u esprima dispjaċira għal dan it-tip ta' attakk fuq il-libertà tal-espressjoni.